Il-Prim Ministru Joseph Muscat żar l-iżvilupp li għaddej bħalissa f'Pender Gardens. Il-proġett daħal fit-tieni fażi tiegħu b'investiment ta' 50 miljun euro f'120 appartament. Dan minn barra l-5,500 metru kwadru f'uffiċini u 9,000 metru kwadru għall-iżvilupp kummerċjali. Il-Prim Ministru stqar li dan juri li fis-suq tal-proprjetà hemm talba għall-kwalità. Il-fatt li bħalissa s-suq tal-proprjetà high-end għaddej minn situazzjoni fejn għaw domanda kbira, għaw domanda f'livelli bla preċedent f'dan il-qasam huwa minħabba diversi raġunijiet, mhux l-inqas fosthom minħabba il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li qed iwassal għal domanda għal proprjetà ta' kwalità għolja ħafna, jekk mhux tal-ogħla kwalità. Iċ-ċerman tal-proġett Edmund Gatt Baldacchino iddeskriva t-tip ta' investituri li qed jirnexxielu jattira pajjiżna. Nies li qed jiġu biex jistabbilixxu lilhom infushom ġo Malta li jkunu qegħdin jaħdmu għaw Malta, nies li jridu jkollhom residenza ġo Malta, nies li ġejjin hawnhekk għax ikunu għandhom permanent residence scheme jew issa sejrin għall-IIP. Veri daw huma il-tip ta' klientela li qed jgħixu ġo Pender Gardens. Staqsejna direttament xi jaħseb dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Importanti biex iġġib the right clientela to Malta. Ta' min jgħid li fl-ewwel fażi tal-proġett Pender Gardens imbjaw 150 appartament. 60% tal-bini fi blokk partikolari tat-tieni fażi li għadu qed jinbena diġà imbjat. L-istess żviluppaturi għaddejjin b'xogħol ta' binja separata li qed takkomoda intrapriżi ta' importanza kbira, fosthom il-kwartieri globali tal-Bank Finbank. Bond pubbliku ta' 42 miljun euro biex jiġi finanzjat l-iżvilupp ġie oversubscribed. Min huwa less li jinvesti fil-kwalità żgur ħajrnexxi. Sibu għajnuna mill-gvern allura fuq dan il-lat? Mingħajr dubju. Illum rajna il-Prim Ministru fejn tagħna kuraġġ kbir biex inkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna biex inġibu dan il-proġett fit-tmiem.